Fl-2018 kienu rapportati 37 każ ta' abbuż jew vjolenza sesswali fuq it-tfal. 17 minnhom fetħu proċeduri legali, filwaqt li l-oħrajn qed jingħataw l-għajnuna permezz ta' servizzi psikoloġiċi. Minkejja dawn in-numri huwa stmat li terz ta' tfal li jbagħtu minn abbuż jew vjolenza sesswali ma jitkellmux u ma jirrapportawx. Lejlet il-Jum Ewropew għall-Protezzjoni tat-tfal mill-Isfruttament u l-abbuż sesswali, il-Kummissarju tat-Tfal Pauline Micheli saħqet li t-tfal għandhom jingħataw il-mezzi u l-għajnuna meħtieġa biex jipparteċipaw fit-tfassil u twettiq ta' miżuri li jgħinuhom jipprevennu l-isfruttament u l-abbuż sesswali. Il-problema tikkomplika ruħha għaliex ħafna mill-każijiet ta' vjolenza sesswali fuq it-tfal isiru minn persuni li t-tfal ikunu jafu li jkollhom il-fiduċja fihom. Għaldaqstant, iċ-ċirku ta' fejn huma jafdaw huma dawk li l-iktar irridu noqogħdu attenti. It-tfal kollha għandhom id-dritt li jgħixu ħajja ħielsa mill-abbuż. Il-Kummissarju tat-Tfal tinnota li meta jkun hemm vjolenza fuq it-tfal, l-effetti huma kbar u biex joħorġu minnhom u jkomplu bħajja normali jkollhom bżonn ħafna għajnuna. L-effetti fuqhom huma koroħ. Koroħ għaliex dawn it-tfal huma qegħdin jikbru, jridu għad jiskopru s-sesswalità tagħhom u li inti tivjolentom b'dak il-mod, inti ittelfilhom anka minn dan l-iżvilupp u tista' timmarkhom għal-umorhom għax anke l-attitudnijiet tagħhom lejn il-persuni tas sess oppost jew persuni oħra li vjolentawhom tista' tkun kera. L-irwol tal-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal huwa li jqajjem marfin dwar din ir-realtà u jixpruna tfassil ta' liġijiet ġodda fl-aħjar interess tat-tfal. Il-Kummissarju tat-Tfal appellat għall-attenzjoni tal-ġenituri jew dawk fil-kustodja tat-tfal biex jitkellmu jekk josservaw xi tibdiliet fl-attitudni tat-tfal għaliex jistgħu jkunu sinjali li jindikaw abbuż sesswali. Għandek il-problema forsi xi wħud min-nies jgħidu isma' kif meta jkun hemm każi ta' abbuż sesswali fuq it-tfal, il-persuna, il-perpetrator min ikkommetta l-vjolenza jitħalla barra, ma jingħata il-bejl. Aħna nirrakkomandaw li l-liġi tkun b'tali mod li meta joħorġu u jingħataw bejl, dawna ma jkunux jistgħu jersqu f'postijiet fejn hemm it-tfal. F'dan il-jum u kull jum ieħor, l-uffiċċju jisħaq l-importanza li kull min jaf dwar xi abbuż li qed isir fuq tfal jirrapporta. Dan jista' jsir fuq il-linja telefonika l-għajnuna 179. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.